It-tfittxija intensiva għal Salvatore Di Prima li sqalli ta' 49 sena għadha għaddejja mill-forzi tal-ordni f'pajjiżna. Dan kif minn barra madwar il-kosta u fuq l-art anka permezz tal-użu ta' drones. It-tfittxija qed issir ukoll f'qieħ il-baħar permezz tal-buaddasa tal-Forzi Armati ta' Malta. Di Prima qed ikun imfittex mill-pulizija wara li s-sibt fil-għaxija jirriżulta li ħali ż-żewġ uliedu, tifel ta' 12 sena u tifla ta' 10, f'baħar iċ-Ċaq qrib il-White Rocks bl-intenzjoni li joqtolhom. It-tfittxija għar-raġel qed issir waqt li fuq il-mowbajl tiegħu li nstab fiż-żona instab messaġġ li qatel lill-ibnu u li kien se jtemm ħajtu. Il-karozza tiegħu wkoll instabet fejn seħħ l-allegat attentat taqtil. Il-pulizija kienet informata mit-tifla tal-akkużat stess wara li ħarbet, iżda sakemm waslu ftit wara Di Prima kien laħaq ħarab minn fuq il-post. Rapporti qalu li t-tifel sofra ksur fl-iskutella ta' rasu u ġrieħi oħrajn f'wiċċu, waqt li l-missier allegatament ipprova iħaġġru bil-ġebel. Dan fil-waqt li t-tifla nstabet marki fonqa li jissuġġerixxu li xi ħadd ipprova jallaqha. Jirriżultaw koll il-pulizija fl-aħħar xahar irċevew żewġ rapporti mill-eks mara tar-raġel u ieħor mit-Taljan innifsu, għalkemm ma jirriżultax li kienu każi ta' vjolenza domestika. Ħbieb tar-raġel ġew ikkwotati jgħidu li hu dejjem tkellem b'imħabba dwar uliedu u jinsabu xxukkjati b'dak li qed jiġi akkużat bih.